Il-lingwa hija wieħed mill-elementi li kienu, u forsi għadhom, jażlu klassi minn oħra f'Malta. Din hija premessa importanti fis-sriep reġgħu saru velenużi, ir-rumanz ta' Alex Vellagera li jistħajjel attentat ta' qtil fuq il-Prim Ministru Dom Mintoff. Il-qarrejja fil-ktieb is-sriep reġgħu saru velenużi jiltaqgħu mal-protagonista Noel li għadu kemm ġie lura Malta minn Brussell u jiltaqa' ma' ħabib antik tiegħu Richard u jibda jiffrekwenta lill-oħtu Francis u ma jkollhom ibel li jkun jismu Jamie u meta jkun qiegħed Malta, Noel jerġa' jibda iħabbat wiċċu mal-passat. Meta kien żgħir u uħuh Simon kienu għaddew minn esperjenza kemm xejn kera peress li missierhom kellu x'jaqsam mal-komplott li joqtlu lil Mintoff. Missieru kien sparixxa u għadhom salum il-ġurnata jgħixu bir-reperkussjonijiet ta' issa. Fl-aħħar ir-romanz jispiċċa b'Noel li jieħu lil Jamie miegħu u insibuhom fid-deżert tal-Marokk sejrin l-envjaġġ laqas Noel stess ma jaf fejn se jwassal. Nazzarda ngħid li l-lingwa hija protagonista bħalma hu Noel u Francis. L-ewwel xogħol Alex Vellagera juża l-lingwa biex jikkomunika magħna l-qarrejja, però l-lingwa tirrifletti s-soċjetà tagħna u l-qagħda soċjolingwistika Maltija. Naraw kif Francis tuża l-Ingliż hi u l-familja tagħha anke Jamie u li ġeneralment Noel jassoċja l-familja ta' Francis ma' tal-Pepe peress li minn taslima. Noel minn naħa l-oħra kemm ilu li ġie minn Malta qisu iktar qed ixaqleb lejn opinjonijiet xellugin, allura jippreferi juża l-Malti, però jagħmel użu wkoll mit-taħlita tal-Malti u l-Ingliż. Interessanti li meta jkun hemm l-użu tat-tieni persuna fejn ġeneralment ikun hemm dialogu jew din is-super ego tkun qiegħda tiffittaħ, ħafna drabi jintuża l-Malti qisu biex niddeskrivu s-sentimenti l-iktar interni tal-persuna dejjem tintuża dik il-lingwa materna. U naħseb barra minn hekk il-lingwa apparti milli turina din is-sitwazzjoni soċjo-lingwistika differenti, tintuża wkoll fuq strateġiji narrattivi. Naħseb li kieku Alex Vellagera mużax kemm il-Malti f'koll l-Ingliż ma kienx ikun romanz daqshekk speċjali, kien ikun romanz polizzjesk li jitkellem fuq episodju importanti mill-istorja politika Maltija. Ma naħseb l-użu tal-Malti u l-Ingliż iġib lilna konxi bħala kelliema kemm tal-Malti u kemm tal-Ingliż minn kemm aħna madwarna jittużaw dawn iż-żewġ lingwi. U ġibna aktar konxi wkoll mit-taħlit tal-lingwi dak li aħna ġieli nsejħu l-Malti Ingliż jew l-Ingliż Malti li ħafna drabi qegħdin nużah b'mod aktar frekwenti. Naħseb sfida oħra u din l-iktar li nħossuha fit-traduzzjoni hija kif ħajinqaleb dan il-ktieb peress li hemm biċċa minnu huwa bl-Ingliż u ieħor bil-Malti u t-tnejn naħseb għandhom funzjoni importanti li mingħajr xulxin ma jgħaddux u essenzjalment dawn jirriflettu kif inhi s-soċjetà Maltija. Sa fejn naf jien m'hemmx kotba oħra li jużaw bħala Alex Vellagera kemm il-Malti u kemm l-Ingliż għal funzjoni tiegħu biex juri klassijiet soċjali u l-ħajja normali tagħna kif inhi kkaratterizzata minn dawn il-lingwi, però Vellagera stess fil-ktieb tiegħu l-Antipodi l-aħħar sezzjoni hija kollha miktuba bl-Ingliż imma għal skopijiet differenti minn dak tas-sriep. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.